Residenti u sidien ta' negozji Awċin jinsabu inkwetati dwar in-nuqqas ta' investiment fl-ekonomija Awċija. Dan ħareġ biċ-ċar minn dak li semmew bosta Awċin illi tkellmu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta s-sibt filgħodu żar ir-Rabat u Għajn Silem. Żjara li matula kienu ħafna dawk l-Awċin illi semmew anki l-problemi li kellhom meta ma ġewx moqdija fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u kellhom jinżlu Malta. L-istess Sptar Ġenerali li ġie mibjuħ lil barranin għas-suppost investiment li qatt ma sar. Bernard Grech fakkar kif il-miljuni li nsterqu mill-isptarijiet tal-poplu setu ġew investiti ferm aħjar, partikolarment f'Għawdex, u huwa biss issa għax ġejja l-elezzjoni li l-gvern reġaħolhom bi sptar ġdid wara snin ma għamel assolutament xejn. Ħafna sqarrew ukoll l-inkwiet tagħhom fuq l-ambjent Awċi u kif bil-mod il-mod qiegħed jiġi sfruttat bħalma qiegħed isir f'Malta. Diversi Awċin sostnew li ma jixtiequx li Għawdex li tant iħobbu jitlef il-karatteristiċi uniċi tiegħu. Fit-tmiem din iż-żjara ħadna l-kummenti tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Din hija elezzjoni fejn aħna qed nitolbu lill-poplu Malti u Awċi li jibgħat messaġġ mhux biżejjed illi ngergru, mhux biżejjed li n-nies igergru jew jinkellu marrabjati għal min sera l-assi tal-pajjiż, għal min lill-Awċin wedhom sptar ġdid xorta ħal flus l-400 miljun u l-isptar ġdid ġew Għawdex ma ġiex. L-Awċin ukoll huma rrabjati għal fatt kif dan il-gvern f'Għawdex ma għamilx l-investimenti li meħtieġa it-toroq li huma mitluqa f'ħafna lokalitajiet fost oħrajn imma wkoll il-qagħda in ġenerali. Jakkumpanjaw lill-kap tal-Partit Nazzjonalista l din iż-żjara kien hemm xedew Minister għal Għawdex Alex Borġ flimkien mal-kandidati u kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll il-kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew David Aġus u David Casa. Intant tul il-jum, Bernard Grech kellu wkoll l-opportunità li jżur il-gażin tas-Soċjetà Filarmonika La Stella u Soċjetà Filarmonika Leone.